ħankun qed nispjegalkom dik li ħafna staqsuni kif tibdel id-doms u l-filters, jiġifieri kif tieħu ħsiebhom pratikament daw il-hearing aids. Issa fuq ħanitkellem u ħankun qed nuri fuq Starkey li hija ditta pratikament li nġib imma ħajkun hemm oħrajn li huma simili ħafna. Mela l-ewwel pass huwa li tkollkom il-hearing aid tagħkom f'idejkom bħal-mandijiena u iżommuha hawnhekk mir-receiver dana ħafna sibuh bħala speaker. Li jiġri l-ewwel illi taqalaw id-dom li hija dik il-lasktu isa ta' fuq. Mela li ħadd għamlu żommu minnha kif qed tarawni ħaniġbed il-fuq. Tajjeb ngħidu li di tintrema. Issa, il-pass li jmiss huwa li nbidlu dal-abjad. Tara hawnhekk hawn biċ-ċabajda dak huwa l-filter. Dak suppost għandkom kaxxa blu magħha, ħaniftħuha, ħansibu dak li nħobb ngħidilha sufarina. Hija l-wax guard li dik qed hemmhekk sabiex xemma affarijiet oħra trab ma jidħolx ġo din il-biċċa ġo il-receiver għax imbagħad ovvjament ħajjagħmilha ħsara. Issa, meta qbatu dix-xemma, kif qed taraw għandkom żewġ naħat. In-naħa tal-filter il-ġdid u n-naħa s-safra. Is-safra bija ħanaqalgħu l-antik, mela dik is-safra tidħol. Ġo l-bajda ħaninbotta kif qed taraw teħel u nġbed. U dak ġie hawn. Issa ħandawwar u ħanitfa' l-ġdid bl-istess mod. Ħaninbotta u nġbed. U dak ġie hawn. Fl-aħħar ma qosna xejn ħlief naqdu dom ġdida kif qed taraw hawnhekk ara u jiena ħandaħħalha hawnhekk għandha toqba fin-nofs. Ħandaħħalha fuq ġewwa tat-toqba. U hekk ħatkun inżomma niċċekkja billi forsi noħraġa ftit minha u nara li waħlet hemmhekk. U dak huwa kollox. Forsi li jkun jibqalkom u għalli taqbdu dik il-braċ li għandkom ġol kaxxa quttuha ftit hawnhekk braxxatura żgħira sabiex ikun hemm daqsxejn dawk it-trab huwa jitlaq. Però bħala affarijiet oħra ma tantx għandkom bżonn għal dan it-tip ta' mudell. Ovvjament dan jista' jvarja f'tip ta' mudelli oħra. Bħal dejjem grazzi tas-sapport tagħkom u saħħit.